għanna gvern li ma jridx jonfoq centezmu wiehed biex jgħin lilek illi minn xahar l-ilma tistenna dak il-kont tad-dawl tal-ilma titfi l-bozzoz ma kull imkien titfi l-geyzers tara li ma taħlix bidilt il-bozzoz kollha li kellek tbiddel u meta jiġi l-kont wara ssib li l-kont ġi ogħla u mhux irħas lilek ma jridx jgħinek dan il-gvern. Gvern irresponsabbli jagħmel hekk għax jgħid li int sa meta tiġi elezzjoni oħra tilħaq tinsa. Jrid jilgħab bik Juzak imbghad Jarmik.